Qiegħed naħseb fik, tini idejk ħalli nibqgħu mixjin fik. Semġu moħħok illi lilek jiena biss irrid. Kont taf illi dejjem inti sibni hemm għalik. Mindu jinsibt nafek dejjem jiena xtaqtlek ġid. Tini l-aħħar ċans ħalli aħna nipprova ftit. L-imħabba l-għandilek ma żmien taf illi tibqa' żid. Fil-passat naf li xi darba li jint kont trid. Kull bniedem fil-ħajja relazzjoni stabbli jrid. Nibqa' nipprova nagħmel dan li qiegħed jgħid il-moħħ. Dana kollu għaliex fl-aħħar lilek nibqa' nħobb. Anka jekk dan kollu naf li mhux ser jiswa xejn għaliex insomġu moħħi biex li xi darba kont ħobb. Nixtieq li tiftakar l-ispeċjali. Dejjem tkun temm għalija u tismani. Ħalla volja xi drabi kellna l-problemi. Ninkwita jien fuqek xi kultant iġġielni. Qiegħed nikteb din id-diska għaddit fajla. Xtaqt li kont nafek aktar minn int kont żgħira. Kont naf li mħabba jiena qatt m'għandniex minn najra. L-imħabba li offrejt li jiena dejjem aċċettajta. Zom li jdejja ħalli nimxu id-fit. Zom ġo moħħok illi jiena rridlek il-ġid. Et naqla l-emozzjoni ħalli tara ma tal-bit. Issa nixtieq nagħlaq kont naf lilek jien irrid. Qiegħed naħseb fik, tini idejk ħalli nibqgħu mixjin fik. Zom ġo moħħok illi lilek jiena biss irrid. Kont taf illi dejjem inti sibni hemm għalik. Mindu jinsibt nafek dejjem jiena xtaqtlek ġid. Tini l-aħħar ċans ħalli aħna nipprova ftit. L-imħabba l-għandilek ma żmien taf illi tibqa' żid. Fil-passat naf li xi darba li jint kont trid. Kull bniedem fil-ħajja relazzjoni stabbli jrid.